Fl-aħħar jiem il-Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni Clifton Grima wera biċ-ċar li skontu ma hawnx problema brabta man-numru ta' LSEs impjeganti fl-iskejjel tal-Gvern. Kemm hawn LSEs neqsin fl-iskejjel tal-Gvern? Żbaljata meta tajt li hawn LSEs neqsin. Laqatlek il-kollega tiegħi l-aħħar darba fl-intervista kienet li l-proċess huwa wieħed kontinwu. Jiġifieri aħna Għatlu wkoll inti għandek iċ-ċifra preċiża ta' LSEs illi m'hemmx. mhux kwistjoni ta' għandi ċifra preċiża tal-LSEs illi huma nkaġġati. Jidher li din il-kwistjoni qed tħalli impatt negattiv fuq l-istudenti u saħansitra qed toħloq frustrazzjoni fost ħafna ġenituri. Dan hekk kif is-sena l-oħra t-tfal kienu qed imorru l-iskola u jerġgħu jiġu mibgħuta lura d-dar għax l-LSE tagħhom tkun ma tiflaħx jew bil-lif u saħansitra ma jkunx hemm min jibdilha. Mhux hekk biss iżda kien hemm każijiet fejn studenti li jeħtieġu LSE one-on-one qed jispiċċaw b'LSE shared u sfortunatament it-tfal mhumiex jingħataw biżżejjed attenzjoni. Huwa ċar li dak li qal il-Ministru huwa totalment l-oppost ta' dak li jaħsbu n-nies. Dan hekk kif taħt filmat li jittella minn din il-Kamra tal-Aħbarijiet, ir-rabja fost il-ħafna persuni u ġenituri li jikkummentaw kienet tidher biċ-ċar. B'ħafna jgħidu li l-Ministru ma jafx x'inhu jiġri u li huwa inkompetenti. U b'missier ta' tifel li għandu LSE jgħid li l-Ministru sejjer żbaljat. Kull meta l-LSE tat-tifel tkun sik jibgħatuh id-dar għax ma hemmx replacement u bin-nuqqas ta' LSEs li hemm it-tifel għamel 3 ġimgħat waħdu fl-ewwel sena ta' Kinder 1. U moħra qasmet esperjenza simili fejn stqarret li s-sena l-oħra kella kwistjoni għax l-LSE ta' bina kien ikollu time off jew sick li għandu dritt bħal kulħadd iżda kienu jċemplula mill-iskola sabiex tiġbor lit-tifel. Mara oħra qalet lill-Ministri biex ma jibqgħux jgħaddu l-poplu biż-żmien. Għandek numru imma ta' kemm LSEs m'hawnx available? Hija tista' mistaqsija direttament biex ikollok figura preċiża mal-Ministru inkarigat mill-LSE. Qed ngħidlek dak li qalulna l-ġenituri anke b'risposta għal dak li wieġbet il-Ministru li tefata fuqek biex ittini Mela, hu paċent. U gdib dak ċans. Mela, ma gdib ċejna li xiena għandi il-filmat kollu tajjeb. Mela, inti qed li biex jiena ndur fuq il-Ministru sabiex jitini il-figura. Hija tista' mistaqsija direttament biex ikollok figura preċiża mal-Ministru inkarigat mill-LSE. Din is-sitwazzjoni ta' nuqqas ta' LSEs qed taffettwa ammont kbir ta' tfal u ġenituri iżda skont il-Gvern ma hemm l-ebda problemi.